Wara l-qorti issa huwa l-Kummissarju għall-Istandards fil-ħajja pubblika George Hisler li konferma li x-xenegġata li jagħmel Karol Navarra b'filmat li oriġinarjament kien fidejn il-Pulizija u li hu allega li kien qed juri ksur ta' liġi mid-deputat Karol Aquilina ma kienx xejn għajr fake news. Il-Kummissarju Hisler li kien mitlub jinvestiga l-aġir ta' Aquilina mill-preżentatur ta' Super One stess sab li deputat nazzjonalista ma għamel xejn għajr li obda l-ordnijiet mogħtija lilu. Fir-rapport Hisler jgħid hekk: l-uffiċjali bil-high visibility jacket jidhru ċari fil-filmat jagħmlu sinjal biex is-sewwieqa jibqgħu għaddejjin minkejja li d-dawl kien aħmar. Kif il-fatt jixed il-filmat li Navarra stess wera fuq il-One. Il-Kummissarju jirrimarka li mhux ċar jekk il-preżentatur tal-One naqas milli jara x'għamlu żewġ uffiċjali jew inkella jekk għażilx li jinjora l-evidenza li kellu quddiem għajnejh. U żied jgħid li persuna li konxjament tagħmel dikjarazzjonijiet folozz quddiem awtorità pubblika meta taf li dawn huma tali jew tagħmel rapporti simili lill-Pulizija kontra persuna oħra tkun qed tirriskja li tiffaċċja hija stess akkużi ta' reati kriminali. Navarra kien għamel show sħiħ b'dan il-filmat tal-Pulizija biex illum spiċċa qala mhux ċamata waħda imma tnejn fuq fake news li xandar dwar id-deputat Karol Aquilina.